Mal-kuraturi, arkeologi, konservaturi, xjentisti u periti, Heritage Malta timpjega diversi nies tas-sena fosthom mastri, restawraturi tad-dajjes, mastru daxxi u ħaddieda. Is-snajja jitqiesu bħala l-mutur wara proġetti ta' restawr. Victor Grima u restawratur ta' dajjes antiki ma' Heritage Malta irrakkuntalna li tħajjar għal dan ix-xogħol minn xkunitu. Kien hemm kajjek insomma u kien ħajaqa' biċċiet dar kajjek u jiġifieri f'ġimgħa kien immur xi 5 darbiet fejn u kien ngħid dar kajjek ħajjispiċċa hekk. Mbagħad insomma tkellimt ta' minnu għalli dak ħudu insomma għalli ma rridux jiena. U bdejt insomma nżarma minnu ħadd galfu fuqu u minnu għamilt il-kajjek il-ġdid tiegħi. Bħalissa Victor qed jirrestawra dajsa li għaddiet għand Heritage Malta. Għandha bżonn ħafna xogħol, ġa bdejt ħafna mix-xogħol rajtilha l-prim barra, irrestawrajtu jiena, jiġifieri, u mbagħad hemm injam oħra quddiem biex taqlaħħa tittaqla ħafna affarijiet jgħidulha l-kontrarota. Għamiltilha ġdida ġa wkoll. Il-mastru Carmel Camilleri ilu iktar minn 30 sena jaħdem fir-restawr tal-ġebla bħal Victor stqar li din is-sena tagħtih ħafna sodisfazzjon. Sodisfazzjon kbir li inti kunet taħdem fuq xogħol fuq postijiet storiċi li l-interventi li tagħmel inti joqgħu jidhru kun għaddejthom irta warajkux. Ida ġejt tajthom il-ħajja. Bilan li l-pajjiż jibqa' jkollu restawraturi tal-ġebla, Carmel Camilleri ilu 20 sena jgħallem din is-sena. Il-ħaqt is-snajja kif bdiet kif avvanzat ir-restawra avvanza bil-korsijiet ġodda li barra li fatħet l-Emkast u ngħaddulhom dawn l-esperjenzi li tuk sadisfazzjon żgur kbir. Fit-tmiem din il-ġimgħa l-ħaddiema ta' Heritage Malta tjuru lil pubbliku x-xogħol li jwettqu f'fiera tal-karriri li qed issir fil-kwartieri tal-Aġenzija f'Bigi l-Karkara. Il-ħadd l-attività tintemm fil-5 ta' wara nofsinhar.